Wara biss 3 snin minn meta fetaħ l-isptar State of the Art pajjiżna diġà jeħtieġ sptar ieħor minħabba li l-Mater Dei huwa żgħir u mhux jilqa' domanda u l-ħtiġijiet tal-poplu tajt l-MUMN. Għal-bidu il-pazjenti bdew jitpoġġew fil-kurituri tal-isptar Mater Dei. Wara bdew jiġu trasferiti anzjani f'kursijiet differenti fi swani differenti ta' St. Vincent de Paul. Issa l-MUMN ikkonfermat li l-pazjenti qed jitpoġġew ukoll f'kursiji fis-swali tal-mediċina u l-kirurġija. Il-Ministru Joe Cassar qal is-sena li għaddiet kien hemm aktar minn 7,000 pazjent li tħallew fil-kurituri issa ma nstabitilhom sodda f'waħda mill-wards tal-isptar. Bil-problema ta' pazjenti ppustjati fil-kurituri tibqa' tippersisti, kif tgħidilna din il-mara li r-raġel tagħha ilu sigħat sħaħ fuq stretcher f'kuritur. Biex daħluna ġa kurutur hija fuq stretcher. M'hemmx fejn joqogħdu l-pazjenti. Kullu sħiħ żgħażagħ, anzjani, qegħdin kollha fil-kurutur. F'liema sezzjoni, Sinjura? Fejn hemm is-sezzjoni ta' tfal, children, dejn l-emerġenza. Apparti minn hekk l-MUMN qalet li l-pazjenti qed jitpoġġew fi kmamar li mhumiex maħsuba li titpoġġa aktar minn sodda waħda, tant li jekk tinqala xi emerġenza il-kmamar press li huma single rooms mhumiex attrezzati għal aktar minn persuna waħda. L-MUMN tajt li b'dawn id-deċiżjonijiet il-pazjenti ġew imneżża mid-dinjità tagħhom u tappella għal azzjoni min-naħa tal-Gvern. Tittieħed l-ewwel ħaġa d-deċiżjoni li ssir riforma fil-kura primarja għaliex qabel ma ssir dik ir-riforma fil-kura primarja l-isptar Mater Dei qatt ma se joħorruh. Barra minn hekk ma jistax ikun nibqgħu naħsbu fuq short term, irridu naħsbu wkoll fuq long term. Insolvu l-problema wara ftit ġimgħat ġa naħoloq problema x'imkien ieħor daqqa l-kuruturi, daqqa St. Vincent, issa swala tal-mediċina l-kururġija. L-MUMN staqsiet min kien responsabbli għad-deċiżjoni li approva l-pjanijiet tal-isptar Mater Dei. Fakret li l-Gvern injora l-preokkupazzjonijiet tal-Union sa minn qabel fetaħ l-isptar. L-MUMN ħabbret li ser tlaqqa lill-membri tagħha biex jiġu deċiżi l-passi neċessarji fl-interessi tal-pazjenti u tal-infermiera jiġu imħarsa.